tħabbru d-dettalji ta' skema li permezz tagħha persuni li qed jikru garax mingħand il-gvern għandhom l-opportunità li jixtruh. Din l-iskema tott ukoll għal dawk li għandhom art li fuq abnew garax u li hija mogħtija lilhom b'ċens. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni tal-Proċessi Amministrattivi Michael Falzon spjega li l-garaxxijiet involuti huma dawk li jinsabu fuq isma tad-djar u li huma proprjetà tad-Dipartiment tal-Artijiet tal-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif din l-iskema se tkopri bejn 2000 u 2200 garax bi prezzijiet raġonevoli. Dwar 15,000 euro għal garax li huwa one car garax fejn inbnieh il-Gvern u fejn il-każ fejn l-individwu nagħta l-art b'ċens imma mbagħad bnena u ovvjament il-prezz ikun inqas. Fil-fatt il-prezz ta' garax li nbena fuq art mogħtija b'ċens se jammonta għal 10,000 euro. L-arja hija eskluża minn din l-iskema fil-waqt li dawk kollha li se jibbenefikaw minn din l-inizjattiva se jkunu qed jollu l-valur tal-proprjetà tagħhom. Persuna minn barra li jkun akkwista l-garax naħseb ukoll ħafna minnhom daw biex ma ngħidx kollha għandhom djar fil-viċinanzi jkunu anke tellaw il-valur tal-istess dar tagħhom. L-iskema tħabbret fil-budget 2015 u mhux se tkopri dawk il-garaxxijiet li gvernijiet preċedenti bnew fuq artijiet li qatt ma ġew akkwistati mill-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari Falzon qal li din il-miżura inbniet fuq xewqa tal-poplu Malti. Naħseb li kbar istigazzjoni kienet id-domanda tan-nies stess. Mill-bidu tal-karika tiegħi kien hemm ħafna li xtaqu li daw il-garaxis joħorġu għal beħ. L-iskema tiftaħ nhar it-tnejn 23 ta' Frar u se ddum miftuħa għal sena. Is-Segretarju Parlamentari Falzon qal li jekk hemm xi skema oħra, il-prezzijiet mhux se jkunu l-istess.